il erba snin nsemma leħni u nati jidejat biex nara l-pajizi jimxil l Astjenejt mill nivvota u anke ma t da kinar li t-tihdu ċerti voti, izda l-Prem-ministru baqa maħadux il messaġ Franco de Bono għalli għamel dan fil-rigwar tal-finanzjament tal-partiti, fil-qsim tal-Ministeru tal-ġustizja u l-intern, fil-liġi dwar id-dritt tal-avukat u flat dwar il-ġustizja riparatriċi il-kolleġijiet li baqaw pendenti jisnin. Stajt għat gallarija u xallejt kollox miexi kifinu fi stat oligarkija fejn il-gvernu għammesċi min ftit nisbis, il-klikka, imman hop lil-pajizi. Franco de Bono għal maħax din l-azzjoni biex ikun ambizjus kif għal lega l-Prem-Ministru, izda biex jelenka fit tmexxija tal-gvern u jieġun dirizzati. Karigi, jien ma kontx ħanaċċetta kariki, mela jien kont ħanaċċetta li naċċetta kariga biex mbagħad jiġi qodi għajdu li għax għalhekk kellim. Le għax ma kont ħanaċċetta kariga. Dwar il-qsim tal-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern, Franco De Bono staqsa għaliex il-Prim Ministru ħalla lil pajjiż f'inċertezza. Allura x'ma qalx, isma' jiena ma tax deb, ejja ngħidu jgħidlek jiena tagħni deadline. Tajb, imma disa sewwel ġimgħa tgħid taqta' għandna ħadd inħeb. Alla ma ħalfejn ħallu l-iċertezza, ħalfejn ħallu l-ispekulazzjoni l-istess kif għamil fil-kwestjoni tal-onorarja. Fejn fġunju il-li għadda, sar dibattitu parlamentari twil fejn il-Prem-Ministru id-defenda z-zieda ta' 500 euro biex imbat seba l wara, xabbar it-neħija taħħa. Insult Insul gbir għallu l situzzjoni ta' pajiz għal Franco De Bono. Mistoqsi dwar il-fat li il-ħat il-Prem-Ministru se t attività politika f-marsa fid fil il-li jiġi elet minnu. De Bono u iġepek. Marsax l għaj li forsi mux bil-ħefi fi Nista marsax l jibbista li Semma reformi oħra li fan lew, fostom dik ta' trasport publiku, u kritika li Lorenz Gonzi tal li ma permettiex li t'intrefa' intrefa responsabilta' individuali, izda minn flok da' waraf wahda kollettiva. Ma nistax nappoġġa gvern li jemxibdan il-mot. Tamjajt Franco Debono.